L-għada li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li Adrian Delija għamlu kelliem għal-ġustizzja fetaħ kwerela kontra l-Prim Ministru Robert Abela, il-Brigadir Jeffrey Kurmi u 11 il-soldat tal-Forzi Armati ta' Malta, il-kap nazzjonalista Adrian Delija marħal far biex jieħu ritratti mal-armata. Miju kellu lil Beppe Fenekadami, persuna li huwa wkoll ħobża u sikkina ma' Jason Azzopardi. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista permezz tal-kelliem għall-Ġustizzja Jason Azzopardi flimkien mal-Għaqda Repubblika qed jakkużaw lil Prim Ministru lil Brigadier u 11 il-membru tal-ekwipaġġ tal-Patrol Boat P-52 biqtil volontarju fuq immigranti. Din l-akkuża ġor piena ta' omor il-ħabs. Fistqarrija lil mezzi tax-xandir il-Prim Ministru qal li huwa dispjaċut għat-talba tomor il-ħabs ġejja mill-Oppożizzjoni mmexxija minn Adrian Delija fuq nies bħas-soldati li qed iservu lil pajjiżna. Flok sellimnilhom ta' kemm issugraw ħajjithom għalina, anka mejjid ta' mili il-bot minn xtutna, hemm min irid jixħethom il-ħabs. Dispjaċut għaliex bl-azzjoni li wettqu l-Onorevoli Azzopardi u Repubblika ser ikomplu jnaqsu mir-riżorsi limitati li bħalissa għandna fuq il-baħar u jaqtaw qalb il-forzi tal-ordni. F'mument fejn kulħadd uffukat biex naħdmu kemm nifilħu biex nibżgħu għas-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Dan is-sentiment kien immanifestat minn bosta Maltin li wrew solidarjetà mal-Prim Ministru u l-Armata. Ġie nnutat ukoll li bl-akkuża tal-Oppożizzjoni ġejja mill-kelliem tagħha l-Ġustizzja se jonqsu r-riżorsi tal-Forzi Armati ta' Malta li jinsabu għaddejjin b'ħidma ma taqta' xejn waqt l-imxija tal-coronavirus. Lil min irid jibatna l-ħabs inweġbuh li se nibqgħu naħdmu sabiex inħarsu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi, inkluż is-saħħa ta' min għamel dan ir-rapport kontrina. B'kuraġġ u seren, il-Prim Ministru Robert Abela qal li se jkompli jieħu deċiżjonijiet favur saħħet l-umanità. L-imħabba li għandna lejn il-poplu Malti u Awċi u lejn pajjiżna kbira wisq biex inċedu f'mument tant importanti fejn pajjiżna qed isejħilna. Intant il-Prim Ministru Robert Abela fakkar li pajjiżna għamel dak kollu possibbli anke fil-limitazzjoni taċ-ċirkostanzi ta' emerġenza għas-saħħa pubblika biex isalva l-ħajjiet. Tenna li l-ebda tfixkil mu se jbiddel il-pożizzjoni ċara li ħall-Gvern fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru qal ukoll li l-Għaqda Repubblika marret quddiem il-Qorti Ewropea biex Malta u l-Italja jiftħu l-portijiet tagħhom u jibdew ilqu l-immigranti. Huwa saħaq iżda li d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea ċaħdet din it-talba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.